L-ammont ta' vittmi tal-COVID-19 f'pajjiżna issa tela l-409 kif l-aħħar sigħat mitu 4 persuni kaġun ta' dan il-virus. Fost il-vittmi hemm raġel ta' 61 sena li tilef ħajtu fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. It-tliet vittmi l-oħra huma żewġ tirġiel ta' 77 u 79 sena u mara ta' 63 sena li kienu jinsabu rikoverati fl-Isptar Mater Dei. Fl-aħħar sigħat instabu 67 każ ġdid bl-ammont ta' każijiet attivi issa tela għal 608. Il-numru totali ta' każijiet li nstabu minn Marzu l-hawn issuwa dak ta' 29,927. Bejn il-ġimgħa u s-sibt fiqu 38 persuna biex l-ammont totali ta' persuni li fiqu issuwa dak ta' 28,910. Sa issa ħadu din id-doża tal-vaċċin 82,482 persuna u allura huma mlaqma b'mod sħiħ għal kontra il-virus. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet ta' kull nhar ta' ġimgħa s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci spjegat li 3/4 mill-każi ġodda li qed jiġu reġistrati lokalment huma tal-varjant tar-Renju Unit fejn miċ-ċifri li ppreżentat jidher li fl-aħħar 7 ijiem il-persuni rikoverati fl-isptarijiet żdiedu. Charmaine Gauci insistiet għal darb'oħra dwar l-importanza li l-pubbliku jibqa' jilbes il-maskri protettivi u saħqet li qatt m'hemmx ħiel dwar kemm ser isservi l-immunità tal-vaċċin fil-waqt li meskluditx li jingħata booster.